Jekk jiena mistenneħħi allura sa nafu li blaraq mistenneħħi ix-xaħam. Is-sajf forsi noħorġu naqra iktar qed issemmi dawn id-drinks forsi tixrob naqra iktar. Mela allura jiena dan ix-xaħam. Ekku, x'ħan Se nagħmel kif se nneħħi? L-ewwel qabel kollox kif tkellimna matul l-istaġun kollu Marbek, huwa x'nagħmel b'mod regolari li jgħod. Issa li forsi wasal is-sajf ma nistax illi ngħid isma' orrajt mela jiena ħanirqa' għas-sajf biss. Għax nafu li mbagħad jerġa' jgħaddi żmien, nerġa' ntella l-wirt. Ħansib patterns li huma konsistenti għalija. Mela jekk jiena komdu nagħmel nofsija exercise 3 darbit fil-ġimgħa, kemm jista' jkun xemm ix-xita bartu kesħa jiena dejjem ħanagħmel nofsija kollox 3 darbit fil-ġimgħa. Issa. Meta kunu ma nifilħux listen to your body u strieħ. Meta qed tħossok għajjien mentalment, hemm tendenza dak li jkun ukoll jistrieħ. Tajjeb ingħidu illi meta għajjien mentalment waħda mill-aqwa terapiji li tiċċaqlaq fiżikament. Dak ħajjinek ħafna biex anka il-mental strength tiegħek tajjeb li inti anka tħossok iktar frisk, iktar ċar fil-ħsibiet tiegħek. Bl-eżerċizzju ħajjinek biex tkun iktar frisk u anka toħroġ ġewra mal-blok naqra maġla. Ukoll tiġi ftieq. Veru. Issa, l-ewwel semmejtlek illi ħansemmu affarijiet għal fejja u min jonqos verament fis-sajf. L-ewwel net il-ħabib ta' ħafna l-baħar. Il-baħar mhux qed ngħidu noqogħdu ċirku noqogħdu nparlaw fuq il-kunjati u fuq il-ġirien u fuq il-kuġini u t-tijiet, għax hemmhekk qed inċafx fuq isna goldfish. Li tużaha biex tagħmel eżerċizzju. Min jew, tajjeb komparat ma' forsi matul is-sajf illi hemm min bil-kemm jiċċaqlaq li qed jom dika qedtejn ħafna. Għandek min ukoll inaqqas mill-ikel, għax di tagħmel ħafna sens, il-ġisem di natura meta jiekol ħajissaħħan aktar. Mela aħna bla ma rridu fix-xitwa jkollna bżonn jew inħossu l-bżonn li niklu aktar biex nissaħnu. Fis-sajf m'hemmx dak il-bżonn. Allura dak li jkun jikkontrolla kemm jiekol, però on the flip side hemm il-famużi barbecues. Ukoll, però mbagħad min-naħa l-oħra, sorry waqaftek, għandek tista' tikol ħafna iktar solids għax fix-xitwa isek selit tbarrabhom. Allura mmura l-iktar ikelli u naqra iktar heavy. Imma is-sajf jgħinek biex tikol affarijiet iktar friski u iktar ħfief. Imma issa semmejt lil barbecue. Semmejtlek il-barbecue. Mela ħanrepeti l-istess diskors li għamilna fil-miliet jekk trid. Il-famuża le grazzi. Bir-rispett kollu billi bniedem qabad barbecue kbir u mliħ kollu talzet mir-roża u nofsu ma ttikilx, jiena minix id-dasbin. Mux ħalejt, ħassra dak għax billi ħassra dak il-salzet. Jħabbat jew. Nitħaq illa li xi speċifika salzet minn roza u dak il-iktar wieħed li huwa popolari. Immens. Ċiklu ta' malajr, Diffiċli tmur barbecue li ma tara. Eżatt, ċiklu ta' malajr, allura. U ħasra diridu naqażhom f'moħħna, aħna ħanix id-damp, vera l-ħela mhix sabiħa, all right, nifmuha, imma fl-istess ħin jekk jiena kiet laqbadna ma' salzet dak it-salzet żejjed, x'solvejt as-saġġ? Inkunu żgħar jgħidulna hawn tant tfal tal-Brażil mejtin bil-ġuħ. Kieku jiena kiltu u dak it-tifel tal-Brażil ma mitx bil-ġuħ ngħid all right, solvejt ħaġa, ma jekk kiltina dak it-salzet, it-tifel tal-Brażil xorta ma wasalx għandu l-ikel, jiġifieri ma solvejtlu xejn. Waqt li darb'oħra l-ideali huwa li nsajru inqas. Jiġifieri. U inti għax issa ħana ma nistgħux ngħidu smajna sejra barbecue u ħanajdulhom leqda fuq id-dieta. Oh le, mhux hekk qed ngħidu. Imma toqgħod attent, ġifieri inti minflok tuħu sitta tuħu ħanajdu nuħu tnej. Ħalli ma ngħidx nuħu wieħed. Eżatt, jiena pereżempju inkun postijiet bħal xi avvenimenti mur mal-bar pereżempju ngħidlu jagħmilli fl-ixkun minn daw tas-suġġetta wara d-disa pereżempju nieħu wieħed. U hemm jgħid, ma dak ma jħaxxinx. Isma' wieħed għedlek tajjeb meta tġib li kannestru. Mhux hekk. Hawn il-mentalità li mal-ħelu jħaxxen. Waħad biċċa ħelu. Taħseb illi biċċa ħelu ħaneħxin jien. Mhux ħadħu platt. Ma taħdimx hekk, mhix hekk. Jew inkellgħu minn iktar gustus la ħansemmu pereżempju s-sajf, hemm min jgħidlek le jiena pereżempju mhix salzet minn roża, imma mbagħad taraħ jagħmellek xi muntanja ros. Ġiki, ġifieri l-moderazzjoni, ġinti mhux tiċċaħħad. Avolja kell ħelti, l-abbundanza, l-eżaġerazzjoni hija wisq. Għax imbagħad mhux it-salzet biss għandek il-burgers, għandek il-banna, għandek il-naqra sos, għandek il-patata, għandek xi naqra rice salad, għandek il-ġelat. Jiena ġobni li semmejt inti Marbek, il-platt. Eżatt. Għax meta inti għandek platt bla ma trid ħatajt isma' jiena isu dak il-platt għamiltlu naqra minn kollox u mlejtu. U naf li pereżempju kien biżejjed. Issa tgħidli ħanoqgħod dejjem bil-pinna u bil-tlamar ngħidlek le. L-ewwel qed mhux qed nitkellmu fuq kollox ħelti qed insemmu ikel tal-barbecue. Però l-porzjon kollox. Jiġifieri
Salset wieħed ħadd maħxin, biċċa ċikkulata ħadd maħxin f'daqqa huma l-ammonti u x'nagħmlu regolari. Altru jkollok barbecue darba kull ġimagħtejn. Altru xi wieħed kull jumej. Hemm ħafna minn dan l-lob give and take.